Tajb ħanaddu għal silta li jmiss mill-priedka ta' Ġesu fuq il-muntanja, Mattew 6, l-ewwel 4 versi. U għodu attenti li ma tipprattikawx l-atti tas-sewwa tagħkom quddiem in-nies biex tkunu osservati minnhom. Inkella m'għandkomx premju mingħand missierkom li hu fis-smewwiet. Għalhekk meta tagħmel karità, titrumbettax quddiemek bħalma jagħmlu l-ipokriti fis-sinagogi u fit-toroq ħalli jkunu mweġġħa min-nies. Tassew nidilkom għandhom il-premju sħiħ tagħhom. Ma int meta tagħmel karità, ħa ma tkunx taf idek ix-xellugija x'inhi tagħmel il-leminija ħalli l-karità tiegħek tkun fil-moħħbi. U missierek li jara fil-moħħbi se jippremjaku. Amen. Missier Smewwiet nitolbuk sabiex kif aħna smajna l-lanja ta' David, il-karba tiegħu, l-appell tiegħu biex inti ddur lill-poplu tiegħek u issaħħu tbierku. Wkoll smajna dan il-diskors minn fom ibnek Ġesu, l-alliem suprem li inti tajtna. Niftakru li f'da kollu mulej il-rabta tagħna miegħek hija msejsa fuq il-dem imxerret fuq il-Kalvarju. Propjament kif għadna kif kantajna is-salib aħrax tqil u għadak li aħna niftaħru fih. Ħama jkun qatt li aħna niftaħru f'xi ħaġa ħlief fis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu li bih id-dinja hija msalba lina u aħna għad-dinja. U għalhekk nitolbuk mulej biex tagħtina qalb illi lesta mhux biss tisma' ma wkoll toż u bekk infittxu nipprattikaw dak li qed jgħallimna il-Rabbi ta' Nazaret li huwa attwalment is-sit tal-glorja dak li kisibna għalik innifsek sabiex inkunu l-poplu tiegħek. Amen. Fil-priedka tiegħu fuq il-muntanja Ġesu beda biex jagħtina ritratt tad-dixxiplu ġenwin. Fatt l-ewwel sentenza li qal imberkin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom jassaltna ta' smewwiet. Ġesu qiegħed jindirizza lid-dixxipli qiegħed ikellem lilna li aħna narfuh bħala s-sit suprem tagħna. Ovvjament nies oħra jistgħu jiggwadanjaw ħafna milli jisimgħu il-tagħlim tiegħu. U jafferma illi hu ma ġiex fid-dinja biex il-liġi ta' Mosè iwarraba u ninsewha. Imma dik il-liġi morali li Alla għallem lil Mosè u tal il-poplu tiegħu u kompla issostni fuqha permezz tal-profeti tiegħu, Ġesu qal li ma ġejtx biex neqret il-liġi u l-profeti ma ġejt biex iwettaqhom. U wettaqhom billi l-ewwel nett ħafu nnifsu l-kastig tal-liġi miksura billi miet fuq is-salib minn flokna u għal ġid tagħna. U wettaqhom ukoll billi għallimhom lilna. Iridna li aħna dawk il-preċetti, il-kmandamenti, l-ordinanzi ġusti tal-Alla nipprattikawhom. U il-problema dakinhar bħallum kienet illi n-nies għandhom ħabta jawġu l-liġi tal-Alla. Jillapazzawa, jirranġawa għal konvenjenza tagħhom. Ġesu ikkorreġa kemm il-żball fost il-lut, imissa se jagħtina ħanidu hekk programm kif aħna nistgħu ngħixu ħajja ġusta. U ħajjażel 3 dixxiplini importanti, 3 affarijiet li suppost nagħmluhom regolarment. Il-karità, ġifieri li naħsbu fil-foqra, il-talb u s-sawm. Illum ħanibdew billi naraw il-karità u Ġesu jissejjaħ dak kollu l-atti tas-sewwa tagħkom. Il-kelma propja kelma importanti ħafna fil-Bibbja. Dik Jossune, Pawlu juża ħafna, irridu nifhmu l-ewwel qabel kollox illi din il-ġustizzja, righteousness bl-Ingliż, righteousness li tkun sewwa malla, jew li tagħmel is-sewwa quddiem Alla. Din Alla jagħtihilna bħala għotja b'xejn bil-merti ta' Kristu. Pawlu huwa ħanejdu hekk iċ-champion ta' din il-verità
fejn jgħid li Alla jiġġustifikana b'xejn bil-grazzja tiegħu permezz tal-fidi li fi Kristu Ġesu. Alla jlibbisna bil-ġustizzja tiegħu. U allura dik il-ġustizzja, dik li nkunu fi stat li aħna sewwa ma'Alla, tajjeb, Alla diġà tajjilna. Diġà tajjilna minħabba Ibnu Ġesu. Ħaffrinna l-ħtijiet tagħna u allura ninsabu in right standing ma'Alla. Ninsabu sewwa miegħu. Tajjeb, immissa wkoll Ġesu irrid jenfasizza illi la darba aħna imlibsin bil-ġustizzja t'Alla, tajjeb irridu wkoll nuruha din il-ġustizzja. Mela, il-ġustizzja hija akkreditata lil fidili u issa dik l-istess ġustizzja irridu Alla jrid jaħdimha fina. Alla jrid jaħdimha fina fil-ħajja tagħna kuljum biex tintwera u ikollna evidenza għalina nfusna u għal ħadd ieħor illi aħna ta' bilħaq nies disċipli ġenwini ta' Ibnu Ġesu Kristu. Illum ħanibdew allura bil kif tagħti karità. Thomas Manton il-Puritan jgħid il-ħniena li turi ma' ħadd ieħor hija sinjal illi għandek sem fil-ħniena t'Alla. Huwa ħsieb illi jolqot il-musmar fuq rasu, meta aħna nagħtu karità, meta inti rajt xi ħadd batut, marġinat fil-bżonn, tajjeb, u titqanqal, ikollok dik il-kumpassjoni, dik is-simpatija biex attwalment tgħinu finanzjarjament jew anke b'mezzi oħra, tajjeb, Thomas Manton qed jgħidilna din il-ħniena li nuru ma' ħadd ieħor hija sinjal illi għandna sem fil-ħniena t'Alla, illi nafu x'jiġifieri ħniena t'Alla għax irċivejnija u minn dik l-abbondanza tal-ħniena t'Alla aħna kapaċi waslu għal ħadd ieħor. L-istess bħal maħfra. Tajjeb, ma nix insibuha diffiċli biex naħfru meta niftakru illi aħna maħfurin minn Alla u maħfurin mhux ftit. Maħfurin ħafna, maħfurin għad astronomiku ta' dnubiet. Mill-milja nirċievu mill-grazzja t'Alla, Alla jridna issa li mhux inkunu one-way traffic li nirċievu biss, ma wkoll li nagħtu mill-irfus mill-abbondanza tal-ħniena t'Alla. U infatti naraw din il-prattika ta' li tagħti karità tajjeb hija rikmandata ħafna, hija kommendibli ħafna fl-Iskrittura jekk naqraw pereżempju l-Atti tal-Apostli hemm kemm il-darba nies disċipli li qegħdin jagħtu karità. Għandna Pietru u Ġwanni li fis-sija tat-talb kienu tellejn let-tempju biex jitolbu u jaraw dan ir-raġel li kienu s-soltu jpoġġuh max-xadba s-sabiħa u dana ittallab il-karità minn għandhom. U Pietru waqaf u għallu fidda u deb m'għandix, imma dak li għandi nagħtihulek fissem il-Ġesu ta' Nażaret qum u imxi. Pietru ma baqax għaddej u qal li għandna affarijiet iżgħet importanti x'nagħmlu. Imma kien konxju li hemm nies fis-soċjetà li huma batuti. U rridu nżommu għajnina miftuħa u qalbna tenera biżżejjed biex il dawn in-nies hekk kif Alla fil-providenza tiegħu ilaqgħana magħhom ma nibqgħux bidejna bil-pon magħluq tajjeb imma niftħu qalbna għalihom. L-Iskrittura semmu wkoll lil Tabita mara devota, disċipla illi kienet kella din il-drawa sabiħa li tħid il-ħwejjeġ biex imbattatihom il-foqra. Dak iż-żmien il-foqra ma kellhomx ma setgħux jibbenefikaw minn xi sistema ta' servizzi soċjali kif għandna llum. Tajb imma anke ħares madwar naraw li hemm nies li huma fil-bżonn. U Luqa jfaħħarha din mara illi kienet mimlija opri tajba, illi tagħti il-karità lin-nies. Anke l-Apostlu Pawlu illi u appostu allura ngħidu x-xogħol tal-Apostlu għalli jpriedka l-Vanġelu iva, imma wkoll sab ħin biex jagħmel ġabriet ħalli imbagħad jieħu dak l-introjtu lill-qaddisin foqra f'Ġerusalemm. U dik l-inkombenza ħadha bis-serjetà l-Apostlu Pawlu, anke meta mar Ġerusalemm fil-bidu biex jiltaqma l-apostoli oħrajn. U jiftehmu kif ħa jevanġelizzaw, tajjeb, u ma ftehmu li huma jikkonċentraw fuq il-Lut u Pawlu jintbagħat għand il-ġentili, għand il-ġnus tad-dinja.
Però qal huma xtaquni illi jiena niftakar fil-foqra. U l-istess ħaġa jien kont predispost li nagħmilha. Kellu ħeġġa biex jagħmilha. Qatt ma nkunu brasna tant merfuqa l fuq illi ninsew il-bżonnijiet tan-nies li qegħdin nirfsu magħhom fuq l-istess art tagħna mhux vera. Il-valur tal-opri tal-ħniena tagħna, tal-karità, elemosina, sejħla ritrit. Il-fatt li inti jkollok qalbek miftuħa għan-nies fil-bżonn. Bħalma Alla ħenna għalina għallek jirraġuna mal-Lut meta ħareġhom u daħħalhom fl-art imwieda jew aħjar qabel ma daħħalhom, għalhom kunu ħanina mal-barranin, mal-frustieri, mal-orfni, mal-romol. Il għaliex intom ukoll kontu l-sira taħt Farawn u jeħlistkom minn hemm. U għalhekk bl-istess ħniena li nirċievu mingħand Alla għandna nkunu channels ta' barkiet għal ħaddieħor. Mela, l-atti pubbliċi ta' ubbidjenza lill-liġi divina huma commendabbli u onorabbli. Alla jridhom, però jridu noqogħdu attenti kif nagħmluhom. U hawn hija l-catch. Jridu noqogħdu attenti kif nagħmluhom. Ġesu jenfasizza ħafna kemm fil-karità, it-talb u s-sawm jagħmel dal-punt speċjali. Oqogħdu attenti kif tagħtu karità, kif titolbu u kif issumu. Il għaliex ta' uliet Adam li aħna għandna ħabta illi aħna niffanfraw dik il-gburija illi għada kakmata ma' qalbna u li nafu li għada hemmhekk u li jekk ittija l-iċken ċans tintwera. Illi niffanfraw bina nfusna. Illi niftaħru bit-tjieba tagħna meta nafu li kull ma aħna mhux dovut lilna imma l-ħidma tal-grazzja tal-Alla fina u ġvera permezz tal-Ispiritu Sant. U allura meta nagħtu karità m'għandniex nagħtu bil-ħsieb li nqaraw xi applaws jew xi prosit mingħand ħaddieħor. Li naqraw il-fuħrija tan-nies jew ir-rikonoxximent tagħhom. Li nirċievu glorja mingħand il-bnedmin. Meta aħna nafu illi l-glorja għandha tingħata lil Alla, mhux vera. Ġesu jgħidilna jekk aħna nagħmlu dak il-ħsieb, il-motiv tiegħi ikun biex in-nies ħarsu lejn Pawlu kemm huwa ġeneruż. Ġesu jgħidilna titlef il-premju mingħand il-missier. Hawnhekk għandna din l-idea tal-premju rridu nisqu fuqha. Irridu nitqanqlu u niftakru illi Alla qatt jippremjana. U jippremjana lil mill-immaġinazzjoni tagħna. Kull tajjeb li nagħmlu, tajjeb, Alla qatt jippremjana tiegħu. Il-pożizzjoni tagħna fl-istat etern meta jirritorna Ġesu u jagħmilna l-werrieta tal-smewiet ġodda u ġdida li fihom tagħmel il-ġustizzja se jkun jiddependi fuq x'tip ta' ħajja għexna hawnhekk fuq l-art. Alla iwiegħed premji għal dawk li jobduh fis-sinċerità u mhux biex jaqalgħu il-prosit tan-nies. U allura il-karità tagħna m'għandix tingħad bħal kieku breċta. Il-Lut kellhom ħabta li jmorru fis-sinagoga jistennew meta n-nies kollha jkunu waslu mbagħad jagħtu dik il-ħaġa żgħira lil xi armla li tkun hemmhekk biex kemm hu devot qed jagħti l-karità. Dik hija reċta, l-ipokriti jagħmlu hekk. Dawk li qegħdin jgħixu ħajja doppja. L-ipokriti huma nies li jikklejmjaw li imantu relazzjoni mal-Alla u jħobbu s-sewwa mentre attwalment il-tir l-lan tagħhom hija l-interess tagħhom infushom illi n-nies tfaħħarhom. Dik is-sens ta' vanità li tant kapaċi tqarraq bina. Ġesu jiddenunzja lill-ipokriti. Il-nies nieqsa mis-sinċerità. Jiddenunzjahom, jesponihom u rridu niftakru wkoll li kapaċi tkun ipokritu mingħajr ma tkun taf. Rridu nsiru konxi tagħha din. Meta nagħtu karità. Għalfejn qed nagħtuha. Alla rridna nagħtu karità biex noġbu lilu. Biex noġbu lilu. Bħalma hu jagħti l-barkit tiegħu kif rajna l-ġimgħa l-oħra lill-ġusti u l-inġusti. Italla x-xemx tiegħu fuq il-ħżina u t-tajbin
il-ġenerożità tiegħu b'mod ġenerali fuq il-bnedmin kollha. Xi ftit jew wisq. Hekk ukoll għandna nkunu aħna biex noġbuh, biex nkunu bħalu, biex nkunu nixbħuh. Missierkom li hu fis-smewwiet, Ġesu dil-frażi juża sikwit fil-pridka tiegħu fuq il-muntanja. Missierkom li hu fis-smewwiet. Qed ifakkarna li għandna rabta ma' Alla li hu missierna. Missier teneru, missier qadri, missier illi jifimna, però huwa missier fis-smewwiet. Ma narawx. Konvinti illi huwa hemm, fih ngħixu nitħarku u għandna l-istess esistenza tagħna, u Ġesu irridna insaħħu r-relazzjoni tagħna ma' Alla l-Missier. Jgħidu x'jgħidu n-nies ma importanix mill-opinjoni jew il-fehma tagħhom dwari, jiena rrid ngħix sew quddiem Alla. Quddiem Alla. U allura Ġesu jfakkarna li anke meta tagħti karità, ftakar illi Alla xi mħabba u x'kumpassjoni kbira għandu lejk. Illi mhux biss ħafirlek, mhux biss tak mill-ġid anke temporani ta' id-dinja, imma iridek illi minn dak l-istess ġid inti dbierek lil ħadd ieħor bih. U allura il-loti ta' karità għandu jsir f'sottomissjoni grata, jiġifieri b'sens ta' ringrazzjament lill-Alla. B'sens ta' ringrazzjament. David qallu lill-Alla minn idejk aħna nagħtu lilek. Minn idejk aħna nagħtu lilek. M'għandna xejn tagħna nfusna, m'għandna xejn li nista' ngħid li huwa tiegħi, aħna biss amministraturi. Alla fdalna bil-ġid, miżura ta' ġid ta' id-dinja x'qegħdin nagħmlu biha. U allura f'dik l-ubbidjenza evanġelika ħansejħilha jiena, ubbidjenza li tirriżulta mill-Vanġelu. Milli tirriżulta meta naf li jien maħfur, li jien milquh aċċettat minn Alla, ninsab f'relazzjoni tajba miegħu u allura kapaċi nkun mezz ta' barka għal ħadd ieħor. Nkunu motivati ġifieri imqanqla mill-imħabba tal-Alla lejna. Imbagħad naslu biex nassistu lil batuti u lil foqra bil-ferħa, mhux bil-geddum, mhux għax ġabru oħra, le. Għandna Alla jtina dawn l-opportunitajiet biex nesprimu r-ringrazzjament tagħna lejh. L-istess Thomas Manton jgħid nitqanqlu sewwa biex nuru ħniena billi napprezzaw il-ħniena tal-Alla lejna. Il-ħniena espressa minna hija offerta ta' raddi l-ħajr, mhux offerta għad-dnub. Hemm nies, u naf x'inhu jgħid Thomas Manton hawnhekk, hemm nies li jaħsbu li meta jagħmlu sewwa biex ipattu għal dnubietom. Isumu biex ipattu għal dnubietom. Aħna trabbejna hekk minn ċkunitna, ġifieri naf x'in ngħid. Thomas Manton qed jgħid illi l-ħniena espressa minna mhijiex offerta għad-dnub biex impatti għal dnubiet, imma offerta ta' raddi l-ħajr. Offerta ta' raddi l-ħajr l-Alla. U allura rridu nagħtu b'ġenerożità. Min jagħti bitqanċiċ jgħid l-Apostol Pawlu jaħseb bitqanċiċ. Missier kien bidwi, meta kien imur jiżra, jekk kien jiżra ftit. Lura d-dar kien iġib ħsad żgħir. Meta kien jiżra ħafna kien iġib ħsad abbondanti. Hekk taħdem il-biċċa xogħol. Meta nagħtu b'ġenerożità bidejna miftuħa, dik hija dak huwa l-metodu tajjeb. U rridu nittrenjaw lil nfusna. Jekk kapaċi tagħti ammont ċkejken, għandi dak l-ammont ċkejken, u ittob il-Alla biex tagħti aktar. Biex tagħti aktar, kapaċi navvanzaw fil-ispiritwalità tagħna. Xi bluha estrema tkun meta l-bniedem isir sqaq. Ġib biss, ma jinfitx. Flok triq traffikuża illi nirċievu u nagħtu. Nirċievu u nagħtu. X'imkien rajt il-xħieħ ta' bilħaq iċaħħat li nnifsu minn id-dinja u Alla iċaħdu mid-dinja li ġejja. Kemm huma insensati, kemm huma mġienen dawk li jibżgħu jitilfu ġidhom billi jagħtu minnu. Iżda ma jibżgħux li jitilfu lilhom nfushom billi jżommuh. Kliem ta' erf. Il-rejba li inti Alla tak u titiżżomm u taħżen u tiġġimalik innifsek mingħajr ma inti konxu tal-ħtiġijiet tan-nies ta' madwarek.
Verament irridu noqogħdu attenti kif nagħtu, fis-sens li ma nagħtux in-nies li qed jippruvaw jabbużaw minna biex imorru jiskru, biex imorru jilagħbuhom, u x'vera. Irridu nkunu nies ta' discerniment. U hekk naħseb qegħdin nagħmlu meta jinqalgħu każijiet fejn nkunu nafu li hemm bżonn vera, nistħarġu daqsxejn sakemm nkunu raġunevolment konvinti il huwa każ ġenwin. Ġifieri rridu nkunu nies ta' għaqal. Il-loti tagħna huwa espressjoni allura tal-rabta tar-relazzjoni tagħna mal-Alla. Ġesu jgħidilna mint meta tagħmel karità ħa ma tkunx taf idek ix-xellugija x'ni tagħmel l-minija, ħalli l-karità tiegħek tkun fil-moħħbi. Tkun fil-moħħbi. Ħanati biex noġob l-Alla. Naf li Alla huwa omniscienti, jaf, mhux jaf biss x'qed nagħmel, jaf anke l-intenzjonijiet moħħbija ta' qalbi. Xi ħaġa li tikkonfortana ħafna. Li jekk aħna nies sinċira u għandna nitolbu l-Alla, għamilni bniedem sinċir. Għamilni bniedem sinċir. Bniedem trasparenti quddiemek. Allura nkun kapaċi mbagħad nesprimu il-bontà, it-tieba tal-Alla lejn il-proxmu tagħna. Ħanerġa' ngħid li meta nagħtu jridu nagħtu huwa ħanejdu hekk. Investiment tagħna l-eternità. Ġifieri meta naħsbuha sewwa qegħdin nagħtu u Ġesu jagħtina inkoraġġiment biex nagħtu għax hemm premju. Hemm premju. Missierek li jara fil-moħħbi se jippremjak hu, mhux se jippremjana immedjatament. Dak il-ħin stess. Imma Alla poġġiena f'din id-dinja. Omor ċkejken. Avolja tgħix mit-sena xorta waħda omor ċkejken. Illi huwa għadba l-eternità. Huwa preparazzjoni, huwa tħejjija biex Alla jagħtina postna fl-eternità. Il-premji għandhom ikunu motivazzjoni qawwija għall-loti tiegħi. Isimgħu Proverbji 19, vers 17. Min ħenna għal-fqir ikun qed jislef lil-mulej. U dak li jkun ta' il-mulej iroddulu. Palli kieku Alla għandu bżonn xi ħaġa minn għandna. Maraw, tkun qed tislef lil-mulej. M'għandekx tagħti biex ħadd ieħor jagħtik lura. Il-mulej dak li tkun tajt iroddulek u kemm iroddulek mid-darba aktar. Wisq aktar minn kull proporzjon. Darba Ġesu qal kien mistieden ġo dar u qal lill-ospiti tiegħu qallu meta tagħmel fatra jew ċena. Tistedinx il-ħbiebek, lanqas il-ħutek u lanqas il-qrabatek, lanqas il-ġirien onja tiegħek li ma jistednukx huma wkoll patta boħra u tkun ikkumpensat. Sak mhux qed jgħidilna ma stawx nagħmlu pizza night u nistiednu l-qraba tagħna jew l-omna u missierna jew l-ħutna. Ma tkun qed tagħmel xejn speċjali meta tagħmel hekk. Ma tkun qed tagħmel xejn speċjali. Però jkompli jgħid tara xejn. Imma meta tagħmel riċeviment, stieden il-foqra, lil-magħtuba, it-sopob, l-omja, u tkun imbierek għax m'għandhomx biex jikkumpensawk. Għax għad tkun ikkumpensat fir-reżurrezzjoni tal-ġusti. Meta Alla qajjimna mill-mewt fl-aħħar jum biex nidhru quddiem it-tron tal-glorja tiegħu, Ġesu jgħid kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont bil-ġuħ tmajtuni, kont fil-ħabs ġejtu żuruni. Iva. Meta l-Bibja titkellem dwar il-kodba, jinfetħu l-kodba fil-ġudizzju. Alla jaf eżattament u preċiżament x'qegħdin nagħmlu bħajjitna. Hija ħajja ta' kwalità, hija ħajja investita f'ħadd ieħor, jew ħajja magħluqa bħal ta' anfut, magħluq fik innifsek u ma jimpurtak ma' ħadd iktar. Kif nistgħu nkunu nixbħu lill-Alla missierna meta aħna magħluqin fina nfusna? Alla huwa ġeneruż, kull għotja tajba ġejja mill-għolja jgħidilna ġabu, mingħand il-missier tad-dwal
li fih m'hemmx dawran jew dell ta' varjetà. Alla li konsistentament, regolarment, kontinwament jagħti mill-tjiba tiegħu lejn l-bnedmin. Iva din ħaġa li Ġesu jgħidilna tkun ikkumpensat fir-reżurrezzjoni tal-ġusti. Aħna nies, il-Kristjani huma nies li mill-antik mill-bidunet tagħmlu jgħidu nemmen fil-ħaq li ġej. Għad ikun hemm ġudizzju u Alla se jippremja lin-niesu. U se jippremjahom lil mill-kull stħajjin tagħna, minn kull stħajjil tagħna. Dak li nagħti karità meta jien għadni ħaj inġorru miegħi meta mmut. Qiegħda hekk sempliċi. Ma din hija kwistjoni ta' fidi. Jekk inti ma temminx li hemm Alla, ma temminx li hemm infernu ġenna, ma temminx li hemm ġudizzju, tgħix laxk tgħix traskurat, tgħix skont ħsibijietek mitluf. Ma tafx x'inhi l-ħajja, ma tafx x'inhu s-sinifikat tal-omu Ruman. Però dak li nagħti jien meta għadna ħaj inġorru miegħi meta mmut. Dan huwa t-tagħlim tal-Bibbja. Rivelazzjoni 14. U smajt leħem is-sema jgħid ikteb. Imberkin il-mejtin li jmutu fis-sejt minn issa l-qudiem. Iva jgħid l-Ispirtu sabiex jistrieħu mit-taħbit tagħhom għax l-opri tagħhom isegwu warahom. L-opri tajba tagħna dak li nieħdu magħna. U dawk huma li jiddeterminaw il-pożizzjoni tagħna fl-eternità. Nieħu t-teżor miegħi billi nagħtih, mentri l-barrani għal grazzja jitilfu billi jżommu. Isimgħu din. M'għafx ma qala din. Għandi kull ma tajt, għaġġa investiment fejn il-ħallelin ma jitlux u l-kamla ma tħassarx. Għandi kull ma tajt, kelli kull ma nfaqt, jekk inti mort għamilt shopping spree, tajjeb, ħatixtri affarijiet li ħajspiċċaw. Mela, kelli kull ma nfaqt u tlift kull ma żammejt. Rridu nagħmlu aġġustamenti mentali biex nifhmu propjament il-profondità ta' dal-kliem. Għandi kull ma tajt, kelli kull ma nfaqt, tlift kull ma żammejt. Amen.